Il-Union tal-Allima resqet żewġ protesti ġudizzjarji kontra l-Ministeru tal-Edukazzjoni għan-nuqqas tiegħu li jagħti rikonoxximent l-MUT rigward numru ta' impjegati. Il-protesti ġudizzjarji segwu talbiet li saru diġà rikonoxximent li ma talbiet ġew preżentati l-Ministeru lid-Direttorat tax-Xogħol u Relazzjonijiet Industrijali. L-ewwel protest ġudizzjarju jinvolvi talba għal rikonoxximent tal-gradi ta' School Technicians li huma impjegati direttament mill-Ministeru tal-Edukazzjoni. Minkejja li għandhom il-maġġoranza tal-membri f'dan il-grad, il-Ministeru qed jonqos milli jirrikonoxxi l-MUT bħala il-Union unika għal rappreżentazzjonijiet kollettivi. It-tieni protest ġudizzjarju sar kontra l-Ministeru tal-Edukazzjoni u l-MCAST kif dan jirrigwardja l-gradi ta' Senior Administrative Officers, Senior Library Assistants, Library Assistants, Junior IT Officers u IT Officers impjegati mill-MCAST. L-MCAST u l-Ministeru qed jonqsu milli jagħtu rikonoxximent ta' dawn il-gradi minkejja li l-maġġoranza tal-membri rispettivi huma rreġistrati mal-MUT. L-MUT għandha tiltaqa' mal-membri affettwati sabiex tiddiskuti triq il-qudiem. Il-protesti ġudizzjarji tresqu mill-avukati Keith Borch u Rebecca Merċieqa li jirrappreżentaw lill-MUT.